Ħaddiem Indjan iddaħħal l-isptar Mater Dei għall-kura wara li sofra xi ġrieħi waqt li kien fuq vapur. Min investigazzjonijiet li saru mill-pulizija, irriżulta li r-raġel li għandu 39 sena waqa' minn għoli waqt li kien fuq bastiment fl-ibħa territorjali Maltin. Il-vittma twassal Malta permezz ta' helikopter tal-Forzi Armati u ttieħed lejn il-bażi ta' Ħalluqa fejn kien hemm ambulanza li ħaditu l-isptar sabiex jingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard, il-pulizija ġiet informata li l-Indjan qiegħed isofri minn ġrieħi serji. Raġel ta' 45 sena residenti Żejtun kellu jittieħed l-isptar wara li waqa' ħajab fuqu. L-inċident seħħ fi vjal il-Blu Grotto fiż-Żurrieq għal ħabta tas-7 ta' 3 filgħodu. Jidher li dak il-ħin ir-raġel kien qed jagħmel xi xogħol meta l xi raġuni waqa' fuqu l-ħajab. Fil-post issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar Mater Dei għal iktar kura. Aktar tard huwa ġie iċċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ħfief. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dawn l-inċidenti għadhom għaddejjin.